Merba tfal, nilqakom għal-rakna oħra tal-qari. Jiena Mirjam u llum ħanaqra il-ktieb Karolina u l-Ġiżirana Maġika. Kitba ta' Annalies Busuttil, diżini ta' Matthew Stroud, pubblikazzjoni BDL. Illum għandi mistiedna speċjali, għandi l-Karolina, għanajtila, Karolina, fejn inti? Qed tarawa? Fejn inti Karolina? Ejja x'bdejna. Kif inti Karolina? Tajba ħafna, illum ħanaqra l-istorja tiegħek għax Karolina tifla speċjali. Trid nibdew Karolina? Ejja ħanibdew tfal. Karolina hija tifla ta' 9 snin. Tifla bħalek u bħali imma għandha poter uniku. Karolina għandha ġiżirana speċjali li meta tilbisha tinbidel f'kelba ċkejkna u l-ġiżirana issir kullar. Kif tħossok meta ssir kelba? Tiġri ħafna tħossha ferħana u tiġri ħafna. Kienet ġurnata sabiħa u Karolina preparat ruħha għall-missjoni li kellha. Marret tiġri fil-kamra biex tilbes il-ġiżirana u tinbidel f'kelba. Libset il-ġiżirana u ħabta u sabta il-maġija seħħet bħas-soltu. Uff, uff, min fejn tħalt int? Kixxi, kixxi! Karolina, insiet li bħal dakinhar kienet tmur Rożi tnadda fid-dar. Miskina x'qatatata. Karolina telqet tiġri l-barra. Il-kelba tan-nannu Joe għamlet jumejn ma tikol xejn u n-nannu kien veru inkwetat. L-ebda tabib tal-annimali ma seta' jsib xi ġrala l-kelba. X'taħsbu li ġrala tfal? X'kien ġrala Karolina? Sorpriża, ma tridx tgħidilna? Karolina qabdet it-triq li tagħti għad-dar tan-nannu Joe. Fit-triq selmet lill-kelb ta' Sidor u nebħet tnejn lill-qattusa antipatka ta' Marija. Xejn waslet għand in-nannu, sabet lill-kelba mrekkna ġorokna fil-ġnien u marret kellima ħalli tara xi ġrala. Brava Karolina, brava. Tlift il-ballun favorit tiegħi, għaltilha mbikma kikka l-kelba. Il-kuluri tiegħu huma isfar, aħdar u aħmar. Nixtieq noħroġ infittxu imma m'għandix permess noħroġ mill-ġnien waħdi. Tibżax, għaltilha Karolina, b'xi mod insibulek jien. Karolina bdiet mill-ġnien tal-ġara tan-nannu imma ma sabitux. Fittxet fil-ġonna kollha ta' triq u ttawlet fuq il-bjut ta' djar ukoll. X'biċċa xogħol kellek Karolina? Kienet kważi qatet qalba meta rat li ċkejken Jack. Tifel ta' 5 snin jilgħab bil-ballun u jitħaq kull darba li jollih il fuq. Karolina tilqet tiġri lejn Jack u meta dan olla l-ballun ħatfitulu u kienet se titlaq tiġri għal-għand kikka. Imma waqfet meta rat lil Jack jibki. Issa sa tagħmel Karolina? X'taħsbu li għamlet tfal? X'għamilt Karolina? Karolina tajli li tatulu ejja ħanaraw flimkien. It-tifel errajneħ bidmuħ li beka. Karolina nħasdet u ġiet bejn ħaltejn x'taqbad tagħmel. Imbagħad ġieta idea. Ġriet kemm felħet lejn dara u qabdet il-ballun favorit tagħha. Kien sabiħ ferm tal-lewn ċelesti bit-tikek roża. Il-ballun tagħha marret tagħtih lil Jack biex ma jibqax jibki. It-tifel tgħid kemm ħagost bih
Proset Karolina. Għamel xi ħin jilgħab mal-kelba sakemm għaddielu. Donnu nesa l-ballun ta' kikka. Hekk Karolina setet tagħti l-ballun ieħor lill-kelba tan-nannu. Kikka ferħet ħafna bil-ballun u waqfet mill-biki hi wkoll. Reġgħet tiġri mill-ġnien kollu taqbes tola u tferfer demba. Issa Karolina setet tmur id-dar kuntenta. Il-missjoni tagħha kienet kompluta. Neħħiet il-ġiżirana u reġgħet saret tifla. L-għada Karolina ltaqet ma' Jack fil-ġnien pubbliku. Stedina tilab miegħu bil-ballun iċ-ċelesti bit-tikek roża li kien ta' Karolina. Tant raħa ferħana titfa' u tilqa' l-ballun li Jack rid jagħtihula. Ma tarax qartlu u int bisse tilab. Brava Karolina! U hekk ġejna fit-tmiem ta' din l-istorja li jisimha Karolina u l-ġiżirana maġika. Brava! Kieku intom tfal ikolkom ġiżirana maġika, f'liema annimal tinbidlu? Titnajlek jiena, kieku jien f'qattus ninbidel? Mela issa ejja nagħmlu attività flimkien. Tgħidilhom ċawa lissa Karolina. Mela Karolina ħatmur tpoġġi ħatagħmel l-attività magħna. Proset. Mela tfal, aħna ħanamlu ġiżirana bħal din. Din il-ġiżirana hija vera speċjali. Għandna bżonn pinsel, żeba, kolla, kif ukoll xi lazz jew żigarella skont xi jkollkom id-dar tagħkom. Għandna bżonn aġin li jkun jibes mhux imsajjar u xi ftit dekorazzjonijiet bħal xi pompom. Issa jien peress li l-ħin naqra limitat, sbaħthom bil-lest biex ikunu nixfu. Mela, din l-attività vera sempliċi. Mela ndaħlu l-ewwel ħaġina, nagħmlu tnejn ħanurikom sew. Jindaħlu oħra. Nistgħu ndaħluhom wara xulxin għax imbagħad ħanweħħlu il-pompom. Issa m'hemm bżonn twaħħlu dan, tistgħu twaħħlu xi affarijiet jew xi ġiżirana li tkun tqaċtet, tistgħu tweħħlu xi ftit perli. Araw intom. L-importanti li nirriċiklaw bl-affarijiet li nsibu ġod-dar. Mela issa jiena hawnhekk nista' illesti l-għoqda bil-lest. Biex ikunu nistgħu nilbsuha. Aha weħħel il-pompom fin-nofs. Biftit kollha, vera sempliċi. Ħalwa tinxef. Hekk. Mela, għana li għad tinxef ftit hawnhekk, issa kemm tinxef ftit toqgħod ftit. Imma jien ilħaqt l-estejt waħda. Di vera sempliċi kull ma għamilt żigarella l-istess affarijiet. Peress li din żigarella jien għamilt velklor, vera faċli. U teħelek. U hekk għandna ġiżirana maġika li għamilniha fi ftit sekondi. Nispera li ħadtu pjaċir miegħi flimkien ma' Karolina u jien narakom darb'oħra. Saħħa tfal!